Insellmilkom illum it-tnejn 4 ta' Mejju, it-tnejn tar-raba' ġimgħa tal-Għid. Nilqakom ilkoll għall-Qudiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum nistedinkom biex flimkien nitolbu għall-mexxejja kollha tad-dinja, inkluż il-mexxejja ta' pajjiżna, biex bħal Rajt tajjeb li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu jħarsu u jiddefendu l-bnedmin kollha mingħajr kompromessi. Inresqu t-talb tagħna b'mod speċjali matul dan ix-xahar ta' Mejju bl-interċessjoni tal-Madonna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla lil fideli tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu li l-pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk meta Pietru tela' Ġerusalemm, dawk li rridu jżommu ċ-ċirkunċiżjoni bdew jieħduha miegħu u jgħidulu: Inti tħalt għand nies li ma għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa, x'ħin kelli dera festasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema, qisha li żgħar kbir miżmum minn 4 ritruf u wasal sa ħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u għasafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Pietru, oqtol u kul. Imma jiena għedt, ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darb'oħra il-leħen mis-sema qalli: Dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu mniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel mibgħuta għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawn is-6 aħwa u tħanna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru, wieqaf qudiemu u qallu: Ibgħat lil xi ħadd iġib minn Ġaffa lil Xmun li jgħidulu Pietru u hu jgħidlek kliem li bih is-salva, int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem l-Ispirtu Santu niżel fuqhom, bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed bl-ilma, iżda intom titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Mela jekk Alla tom l-istess don kif taħlilna meta emminna fil-mulej Ġesu Kristu, jien xjien biex stajt inżomm lil Alla.
Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: Mela Alla lill-pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bħalma għażżiela tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik o Alla. Ruħi għaċana għal Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla. Ngħidu Alleluja, alleluja. Ibad id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Nidħol ħdejn l-artal tal-Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi, u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Ir-raj tajjeb jgħid il-mulej, jien nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal: Jiena ir-raj tajjeb. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ jaħrab. U l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikri hu u ma jħabbilx rasu min-naċ. Jiena r-raj tajjeb, jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf il-missier u għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel. Lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda raj wieħed. Għalhekk jħobbni l-missieri għax jiena nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma joħodili iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi seta li nagħtiha u għandi seta li nerġa' noħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. Meta Ġesu isemmi ir-raj tajjeb u jgħid li hu ir-raj tajjeb, jitkellem fuq diversi karatteristiċi ta' dan ir-raj tajjeb. Imma fl-Evanġelju tal-lum hemm waħda karatteristika waħda li jenfasizza. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. 5 darbiet isemmi fl-Evanġelju tal-lum din lotja. U aħna meta nisimgħu il-kelma jagħti ħajtu mal-ewwel niftakru f'Ġesu fuq is-salib. U hemmhekk verament għandna il-milja ta' din lotja. Ġesu meta fuq is-salib jagħti ħajtu imut biex aħna jkollna l-ħajja. Hemmhekk fuq is-salib għandna l-ikbar għotja. Huwa dan li niċċelebraw fl-Ewkaristija, niċċelebraw din l-ikbar għotja, anke fl-istess kliem tal-konsegrazzjoni jew l-kliem li qal Ġesu fl-aħħar ċena, innutaw kif jenfasizza proprju dan hu ġismi li jingħata
għalikom, dan hu demmi li jixteret għalikom. L-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni ta' dil-lotja sħiħa li għamel Ġesu. Imma ma kienx biss fuq is-salib illi Ġesu ta' ħajtu, imma is-salib kien il-milja ta' ħajja kollha li jgħixha b'dan mod. Ġesu dejjem ta' ħajtu ra bħala għotja il-bnedmin kollha, speċjalment dawk li huma l-aktar fil-bżonn. U għallimna u rina bil-ħajja tiegħu, bil-talim tiegħu li l-ħajja aħna għandna fil-ħajja nfittxu li nagħtu li il-ħajja tagħna tkun għotja, mhux li nħarsu lejn in-nies għal dak li nistgħu niksbu minnhom il-gwadan għalina, imma li nagħtu ħajjitna u hemm insibu tassew il-milja ta' ħajjitna. Sa dan hu l-eżempju li tagħna Ġesu tal-im tiegħu li tant jgħod għal ħajja tagħna ta' kuljum. U pereżempju il-miżewġin. Jekk inti miżewweġ u għandek il-mara jew ir-raġel, hemm differenza meta tgħixha din il-vokazzjoni ta' żwieġ bħala għotja. Li inti tħares lejn il-persuna l-oħra mhux lejn dak li tista' tikseb minnha jew taqdik, imma lejn dak li tista' tagħtiha. U proprju f'din l-għotja ta' xulxin illi dan is-sagrament ta' żwieġ isib l-isbaħ espressjoni ta' kif tgħix dan is-sagrament. Hu pereżempju anke l-ħidma li aħna nagħmlu. Hemm differenza meta inti taħdem biex sempliċiment tikseb u tuża n-nies għall-iskop tiegħek. Minnaħa l-oħra kif għallimna Ġesu li inti tagħti, li inti tagħmel ħajtek għotja għan-nies u hemm issib is-sodisfazzjon proprju fl-għotja lin-nies. U dan jgħod ħafna għal kull min hu dixxiplu ta' Ġesu, ma speċjalment anki għalina ministri ta' Alla. Aħna msejħin biex ħajjitna tkun bħal ta' Ġesu għotja. U jien nixtieq hawnhekk insemmi diversi saċerdoti u reliġjużi li hekk jgħixu ħajjithom. Li ħajjithom jgħixuha bħala għotja sħiħa. Biex insemmi eżempju fl-isptarijiet tagħna, fil-ħabs, fid-djar residenzjali fejn hemm ir-residenti, fil-komunitajiet tagħna, kemm hemm persuni li qed jagħtu ħajjithom u qed jagħmlu dan fis-skiet u fil-kwiet, mhux quddiem ħafna drabi il-medja u social media, imma fis-skiet u fil-kwiet, bħalma anki urina Ġesu. Hemm anki każijiet erojċi li smajna barra ta' saċerdoti u reliġjużi li huma u jaqdu il-missjoni tagħhom, huma u jgħixu il-vokazzjoni bħala għotja spiċċaw mietu minħabba fekk. Mietu mhux għax kien kastik, imma x'ħajjithom anzi kien don, għamlu minn ħajjithom don għall-oħrajn fuq l-eżempju tal-iben ta' Alla. Jew nitolbuh aħna ispirati minn din il-kelma tiegħu li ħajjitna ngħixuha bħala għotja ġeneruża mimlija mħabba kif għallimna Ġesu. U speċjalment aħna nitolbu biex aħna l-ministri ta' Alla inkunu nixbu tassew lil dan ir-raj tajjeb li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Inresqu issa talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummu lej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom xi awtorità fid-dinja kollha u anke f'pajjiżna biex iħarsu li din l-awtorità
kif għallimna Ġesu bħala għotja, bħala ħidma ta' servizz ġeneruż għan-nies kollha, speċjalment għal dawk li huma l-aktar fil-bżonn, nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu, speċjalment ukoll dawk li huma f'qagħda kritika, nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex inti tkun magħhom fil-qadi ta' dmirijietom, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isegwu din iċ-ċelebrazzjoni kemm f'Malta kif ukoll f'diversi pajjiżi fid-dinja. Fl-Awstralja, fl-Istati Uniti, f'diversi pajjiżi tal-Ewropa, aħna l-koll maqudin bħala knisja waħda, nitolbu l-Mulej biex iberikna u jħarisna dejjem, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom biex qatt ma jkunu abbandonati jew iżolati ma jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu, nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li huma bla xogħol, tilfu x-xogħol jew inkella friskju li tilfu x-xogħol biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu, nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom, nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajt tal-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Birek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju, tiffiru glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatiha li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. L-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawm minn tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fl-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien sienata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-għawmin tiegħek jistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sita Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrotulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mat-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu flimkien din it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu wkoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqasa ta' ħsier. Bi Kristus Sidna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Alla tagħna asma' talb tagħna għajna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twieled għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbi kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubina bħalma nafru minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l kolla u jniddawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tini misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma tal-btana dak li twiet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l kolla u jini dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li tulet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-rebbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju tal-ferħ meta sitna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-munħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twelet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-rebbeħ kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-dubietna bħalma nafru l-munħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina
tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li tulet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, taħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Li l kinajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa, li l nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawallejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna ġnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Lej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, lej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu l-qattal tagħna. Misier eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, itlob għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull imma, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja ismana li tolbuk mulej. Ħaruftan li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija,
Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Ġusepp Arus għas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li għal dawk li ma setgħux ikunu magħna filgħodu jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Nistedinkom iżommu ruħkom aġġornati permezz tal-website tal-Arċiddijoċeżi ta' Malta www.kinisja.mt. Grazzi tal-attenzjoni u nsellmilkom.